Kappella li tiġbed l-għajnejn ta' bosta f'xi ritratt ta' nżul ta' ajruplan fil-mitjar tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hija l-Kappella tal-Madonna ta' Loreto fil-limiti tal-Gudja biswit it-triq li tagħti għal ħalfar. Mhuwiex kombinazzjoni li nsibu din il-kappella viċin il-mitjar għaliex il-Madonna ta' Loreto hija l-patruna tal-ħaddiema fl-avjazzjoni. It-titlu ta' Loreto jirreferi għad-dar sagra ta' Loreto, id-dar li skont tradizzjoni fija twildet il-Madonna, seħħet it-tħabbira tal-Anġlu Gabriel li se tkun ommalla u li l-Anġli waslu mill-art imqazza għal Loreto fl-Italja. Din il-kappella nbniet fl-1676 fuq l-istess sit ta' kappella medjevali iżgħar fl-irħajjel mitluf ta' Casa l-Qadi. Jingħad il-fundatur tal-kappella kien il-Prijur ta' Auvergne, Fra Imbert de Molines, membru tal-Ordni ta' San Ġwan. Il-kappella reġgħet inbniet darbtejn fl-1676 u fl-1820 u għalkemm intlaqtet bil-bombi tat-Tieni Gwerra Dinjija, il-kappella reġgħet infetħet fl-1943. Matul din it-tmiem il-ġimgħa tiġi ċċelebrata l-festa tal-kappella. Fi żjara tagħna f'din il-kappella il-ġimgħa filgħaxija innotajna il-ġmiel ta' din il-kappella, partikolarment il-kwadru titolari, il-prospettiva tal-Maġġur u l-Kopla. Il-kappella sintenti kienet imżewqa bl-apparat liturġiku tal-art tal-Maġġur, id-damask, il-linef u l-istatwa tal-irħam tal-Madonna ta' Loreto. Il-festa tal-kappella tilħaq il-qofol tagħha il-ħadd wara nofsinhar bil-quddiesa tal-festa u attività soċjali. F'Għawdex insibu parroċċa dedikata lil Madonna ta' Loreto f'Ajnsilem. Minkejja li għadha tiġi ċċelebrata l-festa liturġika, il-parroċċa tiċċelebra bil-kbir il-festa titolari ħadd fuq il-25 ta' Awwissu.